Minkejja li s-sena akademika fl-Università ta' Malta bdiet l-istudenti li applikaw għal PGCE biex isiru għalliema għadhom ma jafux se jiġri minnhom. Mistoqsi minn One News dwar dawn l-istudenti, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-istudenti tal-PGCE jafu eżattament se jiġri minnhom. Studenti tal-PGCE jafu preċisa jiġri minnhom għaliex l-iskejjel tagħna għandhom il-bżonnijiet tagħhom, l-iskejjel tagħna għandhom l-għalliema tagħhom, l-iskejjel tagħna kemm tal-gvern kif ukoll tal-privat u anki tal-Knisja jkollhom bżonn l-għalliema. Iżda mhux l-istess qalu studenti li tkellmu ma' One News. Il-problema ma solvit xejn. Issa nħossi li l-bibien qed jingħalqulna ġifieri għal dan il-kors. Ġifieri jiena kont mort nitkellem mal-advisory għax iffukajt l-iktar fuq il-lingwa u għalluna li memx riskju li ħajkun hemm xi darba numerus clausus. Issa li sibt il-bibin magħluqin mhijiex ħaġa fair fuqna ġifieri, mhux qed nitkellem għalija biss, però naf li anke għal studenti oħra li kienu fis-sena tagħna, ifhem jiena għalija isa spiċċat, mhux spiċċat ħajti, ma fis-sens ta' bħala posta xogħol. Il-bibin insibhom magħluqin. Il-Kunsill tal-Istudenti Universitarji iddeskriva s-sitwazzjoni bħala mhux aċċettabbli. Mhix sitwazzjoni aċċettabbli, ġifieri sfortunatament hija kawża ta' problema nista' jiżu fil-katina li x'imkien hemm problema u kollox qed jiġi delayed wisq.